Permezz tal-iskema ir-Restawra Darek maħruġa mill-Awtorità ta' Djar sit ta' Dar Vojta f'Ħal Qormi se tagħmel l-arranġamenti neċessarji sabiex din tkun tista' tgħaddi għand l-Awtorità ta' Djar u fiha jgħixu familji li jikkwalifikaw għall-akkomodazzjoni soċjali. B'din l-iskema is-sit tal-proprjetà imbagħad jirċievi kera maqbula mingħand l-Awtorità ta' Djar għal 10 snin sħaħ. B'din l-iskema l-Awtorità ta' Djar toffri sa 25,000 euro lil sidien ta' Djar Battala. Is-sit tad-dar f'Ħal Qormi qal li bis-saħħa ta' din l-iskema se jagħmel xogħlijiet li kieku ma kinux ikunu possibbli. Fi żjara f'din id-dar il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes qal li sa issa din l-iskema fissret 24 soluzzjoni għal familji li kellhom bżonn il-ken ta' dar. Qal permezz tar-restawr ta' Djar Battala qed nipprovdu dar adegwata lil familji li jeħtieġu saqaf diċenti u noħolqu soluzzjonijiet ġodda għal bżonn. Kien hemm il-fiduċja ta' diversi sidien li wkoll applikaw għal din l-iskema u kienu lesti jafdaw anke l-proprjetà tagħhom lill-Awtorità Djar, mhux biss qed titkompli tgħin sabiex titnaqqas l-lista tal-istennija, imma wkoll qed inkomplu nsaħħu l-istokk u nagħtu xi ħaġa lura l-ambjent. Fil-waqt li wkoll huwa importanti li ma nħallux proprjetà abbandonata imma nerġgħu nutilizzaw dak l-istokk li sallum il-pajjiż ma kien qed jieħu xejn minnhom. Min-naħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità ta' Djar Leonid Mekej qal li sas-sena l-oħra kien hemm inqas minn 2000 persuna li jinsabu fuq il-lista ta' stennija għall-akkomodazzjoni soċjali u dan anki riżultat tal-iskema ir-Restawra Darek. Qegħdin indirizzawha b'modi differenti. Il-waiting list ma tindirizzajx biss billi tipprovdi stock ġdid ta' akkomodazzjoni soċjali, iżda tara wkoll li anke stock illi llum huwa dilapidat kemm jekk huwa tal-gvern kif ukoll dak privat tara li tinċentiva miżuri biex dak l-istok jiġi għand l-awtorità u għalhekk jiġi allokat għall-iktar persuni li huma ġenwinament fil-bżonn.